giustizia. Il-fatt, emm. Kont kif sabu raġel mejjed b'rżabuġa. U rridek toħodha f'dejk int. M'hemmx raġuni partikulari għal trid lili fuq isek. Iva u le. Iva u le, mhux waħda jew l-oħra? M'hemmx raġuni partikulari għaliex jiena stajt battil min rid fuqha di. Mhuwiex m'għamilx hekk se. Illa għaliex dan huwa r-raba' każ li sibna bniedem mejjed hemmhekk. U t-tlieta l-oħra dhom mhux solvuti. U hemm raġuni partikulari għax? Hemm raġuni partikulari għaliex id-dar fejn stab il-mejjed ilha 40 sena abbandonata. Ħadd ma jrid jixtriha. Għax fista ħażin? Le, illa għaliex jgħidu li jaraw li ħirs hemmhekk spettur. Sorry? The house is haunted, spettur, u d-darba għandek xhur. Okej, se. Jif? Trit nirdok id-dar toħodaw? Le, le, red. Sagam nġiftie.
xċara. Fejn minnum dejt it-terter bil-bard, ma kienx naqsek bard hemm fuq. Naħseb ġej xi rieħ. Jew hemm xi ħaġa hemm fuq. Kamra vojt hemm. Fejn minnhom laqas il-bieħ minn fejn ħriġna ma bdejt tara. Darba ġrali hekk, naħseb ġej xi rieħ. Jibda tieni għadd aktar bard, nibda newden. L-indirizz ta' dak it-tifel sabu mal-vitman, dak kurmi. Iva għandi. Ma joqgħodx il-bogħod minn hawn. Immorru mela? Mhux jiddużunu. Bidder is-suġġetthom mill-piċir kurmi. Okej, okej. Ma tax noħu gost ma tagħmel fi kontra tas-sitwazzjoni. Mhux jonu lanqas. Ġej xi attakk ta' influenza. Okej. Issuq int? Mela. Naqbatna millu aktar. Mhux it-tifel sfrattat, il-homework jagħmlu fl-iskola tajjeb, jobdi u ma jbaqbaqnix. Xi kultant jaħrab mid-dar? Mhux jaħrab eżatt. Għax jerġa' jiġi lura. Ġieli telaq u reġa' ġieli lanqas biss ninduna. Min jaf kemm il-darba mela u laqqas biss inkun naf. Ma tistax tagħmel xi katnazz jew xi lok speċjali mal-bib ta' barra? Le, aħjar xejn. Darba waħħalt stanga kbira, biex żgur ma jiftaħx. Qabiż li mittieqa. Għannaqra ma kisirlix saqax. Aħjar hekk. Għalmenu hemm ċans li nara ħieġ jew nisimgħu. Imma taf għalfejn jagħmelek Mr. Saliba. It-tifel li bagħat iftit bid-depression. Qabel konna naħsbu li bordati. Imma dwejjaq li kollu. Kemm ilha ommu l-isptar. Qisu ħalih u lanqas ikellimha ma jrid. ħalih, jaħseb li jommu mhux interessata fih? Iva, aħna kellna tarbija ta' sena li mietet b'aċċident. Meta twildet, Christian kien ibati ftit minħabba l-attenzjoni żejda li jommu kienet tagħti lit-tarbija. Minn hemmhekk beda sejjer lura. Biex mietet it-tarbija jekk ma jimportax nistaqsi Mr. Saliba? Mietet fil-kott. Tqalbet ħażin u fgħat fl-imħadda. Mary fil-bidu weħlet fit-tifel. Ma bekk qiegħda fejn qiegħda. U bekk jitlaq il-barra mid-dar it-tifel. Tiġi ġurnata jew ġimgħa fuqu li jgħid li ma jkunx jista' jorqod. Tqollu għassa. Eżatt, niċċekkja fuqu. Ġilli insertajtu bl-eżatt jireġ. Ma nkellmux jew ma waqfux. Nimxi warah. U noqgħod nassislhom il-bogħod. Aħjar hekk. X'taħseb? Ikellimni waħdi fil-kamra tiegħu? Mhux nippruvaw. Aw, sieħbi. Hawn ħabib tiegħi jixtieq ikellmek dwar dak li ġara l-bieraħ. Insomma, jkollkom żon xi ħaġa jinqiegħed fil-kċina. Dada għalli li tħob tagħmel passeġġjata bil-lejl. Ma tibżax midlam. Jiena nħobb nagħmel passeġġjata bil-lejl. Imma xkultant nibżgħu mmur f'ċertu postijiet waħdi għax jgħidu li jaraw il-fatati.
Darba ma ta' kelli jgħid. Il-mammi kien ixtret li żarbun għall-iskola fejn mlied. U li l-ħija kien ixtret lu pakkett suldati. Niftakar kont ħadtha li hija u għamil ċiġi ma nkellimiex. Jien suldati ridt. Imbagħad kont ftemt ma' ħija biex impartuhom. Huwa żarbun li kelli jiena u jiena ħadlu s-suldati. Imbagħad, meta ndunat il-mammi, ixtret pakkett suldati oħrajn u tagħhom il-ħija. U xrat zerbun iħora ta' tulili. Mbagħad kienet qalt li... L-ewwel mhux għamilna ġimgħa ma tkellimniex. Kienet qalt li jiena nipprova nixtrilkom dak li naħseb li taħdu kost bih. Imma mhux dejjem irni xieli. Għandek mami brava. Il-mami sad-dinja kollha bravi. Kważi kollha. Kważi kollha. Imma il-mammi jsir. U hemm uħud illi jidhom ftit iktar, imma kollha jindunaw. U kollha jiddispjaċihom. Inti mal-isptar? Le, le jiena pulizija. U nixtieq inkun naf ġeral bira fil-ax ta' triq il-pont. Biex miet ir-raġel Christian? Kien hemm xi ħadd ieħor miegħek fid-dar? Lili tista' tgħidli tax jiena nista' naħseb li ma jiġrilek xejn. Min kien hemm aktar miegħek fid-dar Christian? Kien hemm Mara. Mara? Tafal del-mara? Le. Ikollok terġa tara. Tara fa? Iva. Kif kienet? Mana bajta. Ġifiri li bsa l-abjad? U ma jemmenx skura x'mhux it-tip. U mhux xi ħaġa li tistaqsi għax inkella jew jiksrek jew ma jrispondikx. Inti temmen? Nibsa' żgur. Jien qatt ma ġrali xejn, però nemmen li jista' jkun hawn spirti fid-dinja. Jgħidu li għaddew minn xi esperjenza tal-biża' jew sopranaturali. Jien qatt ma rajt xejn lanqas. U konna nisimgħu li l-ommi tirrakonta aktar konna nitqu' milli nibżgħu meta konna żgħar. Ma dik id-dar tal-għaġeb kemm jgħidu affarijiet fuq Agnes. U mhux xi boloħ jew xi oħ li m'għandhomx jagħmlu ta' biss jirrakkontaw. Jien naf nista' l-affarijiet tagħhom bħal periti u pulizija li ma jitħlux hemm ġew għax jgħidu li jisimgħu jaraw xi ħsejjes. U dawk is-subien li ġrew wara Christian għalulek x'raw ġewwa meta daħlu? Le, jien qed ma kellimtomx. Lil Walter biss insertajt meta jiena tħalt għat-tifel. Però naf illi huma daħlu waraj hemm ġew. U nixtieqek li tkellmuhom għax vera kesħin. Jien ingrazzjaw l-alla li ma ġrallu xejn it-tifel il-bieraħ. Għax kont nagħli waħda u sew. Kollu minħabba fihom illi daħal hemm ġew Christian. Kif mortu ser? Mhux ħażin, anzi kellimni għax allura ħseb li maħna nagħmlu xejn. Għalhekk xi ħaġa ser? Le, ma qalix. Kien hemm xi ħaġa li beda jibżejli u ma nafx x'inhi. Għordu mir-rasu, kif ikollok xi informazzjoni. Iva, ma. Xi Mara. Mara? Għalhekk jgħidlek x'min hi jew forsi jgħidlek xi deskrizzjoni jew anke jibin ġieha. Issa nipprova. Ma qalli xejn lili. Issa l-lejla qabel jorqod nipprova nħodlu mir-rasu. Ma tnaraw. Tajb, ma.
Ciao, Miss Green, kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Mela biddilta l-karozza? Kemm biddilt affarijiet. Sabiħa ma. Isma, skużani ta' ma ċempiltlekx qabel, imma xtaqt nistenna l-mument eżatt biex nirringrazzjak tal-jam inti miegħi. U rrid inħallsek ukoll. Jien l-ewwel ikun ta' servizz għalik, ta' ġifieri, laqqas rrid nemmen bil-ħaq x'qalek il-pulizija l-ħabiba tiegħek imnalla sabet in-numru tiegħi ta'. Jien għalhekk nemmen bid-destin, ġimmi, ma kinitx kombinazzjoni li rridtek tkun taf dik il-persuna, bħal ma kinitx kombinazzjoni li ktib titel. Fuq tpinġija tiegħu. ċertu affarijiet kienu maħsubin minn qabel. Jien hekk innemmen ukoll ta', ċertu affarijiet ikunu miktubin minn qabel. Kif ikun nies bħalek kif ikun jafu affarijiet li ħajjiġru? Eżatt. Isma', għandek xi ħaġa tal-flus. Għandek aktar mill-liftiemna, għax naħseb li għamilt ħafna iktar minn. U jien m'għamilt xejn speċjali ta' ġew. Mela, jekk ikun ma ħadtix personalment inti l-surġent kurmi kieku qas kulli jsibuni, u kieku m'inhiex qed hawnhekk inkellmek illum. Ħanna jgħidlek, jien li għamilt għamilt bippjaċir. Għal voli tħallas ta'. Int persuna tajba u ma ħaqqikx min jagħmellek l-ħsara. Vero, meta trid qabbadni xi trid u fejn trid u b'xejn, okej? Trid tiġi fuq biċċa xogħol miegħi. Issa? Kemm immur id-dar inbiddel. Niġi jew mhux xorta? Sakkarta karozza? U le, l-karozza nħallija miftuħa apposta li jisruha.